Il-Ministru għall-Kordinazzjoni tal-Istrateġija Wara L-Pandemija Owen Bonnici nieda konsultazzjoni pubblika dwar tnax-il qasam tematiku li se jkunu l-bażi tal-Istrateġija Għal Wara L-Pandemija tal-COVID-19. Bħalissa f'pajjiżna qed tinbena Strateġija Nazzjonali Għal Wara L-Pandemija bil-għan li ssawwar normalità ġdida li tikkumplementa dak kollu li nkiseb waqt il-pandemija. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Bonnici qal li pajjiżna qed iħares lejn l-Istrateġija Għal Wara L-Pandemija minn pożizzjoni b'saħħitha, tant li l-esperti internazzjonali qegħdin ibassru li pajjiżna se jkun wieħed mill-ewwel li jirkupra ekonomikament mill-pandemija fl-Unjoni Ewropea. Owen Bonnici sostna li l-fatt li ninsabu b'saħħitna ma jfissirx li ma nħarsux lejn il-futur jew li ma nħolmux aktar. U għalhekk il-Gvern huwa affukat biex iħejji strateġija għal wara l-imxija. Aħna nappellaw lin-nies biex jipparteċipaw jieħdu sehem f'dal-proċess ta' konsultazzjoni sabiex l-istrateġija meta tiġi ppubblikata fl-aħħar ta' Ġunju li ġej tkun waħda robusta illi tkun waħda li tirrifletti x-xewqat u l-ispirazzjonijiet tal-familji u n-negozji Maltin u Ewropej. Il-Chairperson tal-Kumitat tal-Esperti li jmexxi l-proċess ta' konsultazzjoni, il-Professur Simon BORG, sostniet li l-pandemija ħallit impatti kbar fuq diversi setturi, imma toffri wkoll opportunità biex nibnu soċjetà li tibqa' mixja l quddiem waqt li tkun aktar inklusiva u sostenibbli. Talbet lin nies resqu fehmthom billi jidħlu fuq is-sit www.konsultazzjoni.gov.mt. Imma ridna nisimgħu li kemm jista' jkun setturi biex jgħidulna huma kif laqtithom għax inti meta tisma' l-opinjoni tan-nies mill-quta iktar ikollok effett dirett dwar x'inhuma l-ikbar prioritajiet. U dawk it-tnax-il punt huma l-qafas biex ngħidu hekk is-sugu ta' dawn it-taħdidiet. Ħassejna li kellna naqsmuhom fid-dawn it-tnax-il punt biex imbagħad nibnu fuqhom.